Merħba, Sinjuri, il-programm huwa Ras Imbras, resqin lejn tmiem l-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali li se twassalna 8 ta' Ġunju l-elezzjonijiet Ewropej biex neleġġu 6 membri parlamentari Ewropej u biex jiġu eletti wkoll il-kunsillira lokali fil-68 kunsill lokali li għandna fil-Gżejjer Maltin. Il-partiti politiċi ovvjament irrankaw bil-kampanji elettorali tagħhom fit-tmiem il-ġimgħa jerġa' jkollna numru ta' attivitajiet. Aħna llum Ras Imbras se nkun qiegħed Ras Imbras mal-Professur Mario Thomas Vassallo, lettur fl-Università ta' Malta fid-Dipartiment Kap tad-Dipartiment tal-Public Policy fl-Università. Bdiet il-kampanja żewġ elezzjonijiet, waħda Ewropea, waħda lokali, għamilli analiżi ta' dak li rajt u smajt sissa. Inserta l-ewwel ta' Mejju, allura huja il-festa tal-ħaddiem, iż-żewġ partiti ġabru n-nies warajhom jidhru illi il-makkinarji tal-partit diġà qed jimmobilizzaw in-nies. Għalkemm mhuwiex kandidat forsi kif ħafna ħasbu, imma naħseb li l-personalità ta' Joseph Muscat xorta se tkun determinanti anke f'din il-taqtija elettorali għal raġunijiet differenti għaliex mill-mod ta' kif qed jiżviluppaw l-affarijiet Joseph Muscat xorta jista' jimmobilizza in-nies jew b'simpatija jew inkella bistmerrija għal vot. U ma' żewġ elezzjonijiet daw li mhux se jbidlu jew jikkonfermaw gvern, inti diġà semmejt li xi ħaġa li tista' timmobilizza, persuna li tista' timmobilizza l-elettorat, però n-nies fuq ix se jivvutaw. X'inhuma l-issues? Jiena naħseb li l-elettorat laburista se jivvota fuq jekk hux kuntent bil-prestazzjoni tal-gvern, mhux biss l-elettorat laburista ma l-elettorat b'mod ġenerali dak li nqisuhom bħala il-floating voters se jipprotestaw jekk se jivvotaw skont jekk mhumiex kuntenti jew mhumiex kuntenti bl-andament ekonomiku mhux tal-pajjiż imma tal-but tagħhom, jekk mhumiex kuntenti bis-soċjetà kif qed tiżviluppa u wkoll bil-kwalità tal-ħajja. Għal core vote nazzjonalista dan huwa vot jekk mhumiex kuntenti bit-tmexxija tal-partit preżenti jew le. Inti qed kważi jiena kelli mistoqsija fuq għadil il-futur tal-mexxejja politiċi preżenti kemm il-Prim Ministru, kemm il-kap tal-Oppożizzjoni u jiena ndaħħallek ukoll il-President tal-Parlament Ewropew, Roberta Metsola. Daw il-futur tagħhom jista' jkun determinat mill-vot ta' 8 ta' Ġunju? Ma ngħidux il-futur u d-destin tagħhom, però rebħa jew telfa naħa oħra ftit li xejn tfisser għaliex trid tara x'tip ta' rebħa tkun u x'tip ta' telfa tkun. Għal partit fil-gvern Robert Abela rebħa fejn marġini ta' differenza bejn żewġ partiti tiċkien ħafna għalkemm ovvjament ikun rebaħ l-elezzjoni imma ma tissodisfax u ddajjiflu il-pożizzjoni tiegħu. Għal Partit Nazzjonalista anke jekk jitlef, però f'termini ta' voti, però jekk jirnexxielu illi jtella it-tielet siġġu li huwa tilef fl-aħħar elezzjoni għall Parlament Ewropew, allura dik it-telfa tagħti rebħa morali. Fir-realtà taħseb li xi ħaġa diffiċli jiġib it-tielet siġġu l-Partit Nazzjonalista l-aħħar darba ntilef bi ftit, intilef bil-wirt, jiġifieri essenzjalment skont kif imorru l-voti dak jinkiseb. Mhux hekk, jiġifieri t-tielet siġġu mistoqsija u rridu naraw kif ħadd intlab il-logħba, l-Partit Nazzjonalista għandu ċans li jirbħu u l-Partit Laburista għandu ċans li jżommu. Però meta għamiltlek il-mistoqsija dwar l-issues, inti ħadni mill-ewwel fuq ir-rekord tal-gvern kważi. Imma din hija elezzjoni Ewropea suppost. Iva, ma dan mhuwiex biss fenomenu ta' Malta imma anke ta' ħafna pajjiżi Ewropej fejn sfortunatament minkejja lillu l-Unjoni Ewropea ilha 60 sena mwafqa u Malta ilha issa 20 sena qed niċċelebraw l-20 sena proprju dax-xahar. Hija distakkata ħafna n-nies ftit jafu minkejja tant programmi u tant informazzjoni li għandna dwar xi qed jiġri fi Brussell u l-istituzzjonijiet Ewropej u allura il-kastik jew il-mertu jieħdu il-politiċi tal-lokal, il-politiċi nazzjonali. Qed insegwu filmati miż-żewġ manifestazzjonijiet, insomma, attivitajiet li kellhom il-partiti l-kbar fl-ewwel ta' Mejju illi għadda ġie prattikament jumejn ilu. X'laqtek? Laqatni b'mod ħażin innuqqas ta' żgħażagħ. Fl-attivitajiet? Meta tara ċ-ċorom tan-nies
jien żgħażagħ ma narax. L-unika żgħażagħ li nara tistgħu taraw hawnhekk dak li qegħdin jarawna fuq it-televiżjoni. L-unika żgħażagħ li nara huma iż-żgħażagħ ikkommissjonati li jkun hemm mitluba bil-fors mill-partit biex joqogħdu wara l-kap tal-Partit Laburista. Imma l-bqija żgħażagħ fil-folol kemm fil-belt u kemm fil-musta jiena ma rajtx. U dan tkompli tikkonferma in-nuqqas ta' interess li minkejja li issa niftaħru li għaw dil-bicċa xogħol tal-vot 16. Żgur, mela mhux hekk. U mhux l-ewwel darba li ħajkun qiegħed jiġi implementat dan l-iżvilupp hemm xi differenzi żgħar fl-elezzjoni tas-sindku dal-affarijiet kollha. Ma ġifieri x'inhu ħsibijiet tiegħek dwar il-vot 16 u s-sanna dawn l-elezzjonijiet? Inutli tagħti l-vot 16 jekk ma tagħtix l-edukazzjoni politika. Flimkien ma nuqqas ta' żgħażagħ f'dawn il-manifestazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju kien hemm ukoll in-nuqqas ta' żgħażagħ fil-dibattitu bejn il-kandidati għall-elezzjonijiet Ewropew fl-Università propju jumejn ilu fejn sala ta' jinnaf 400 ruħ ma kienx hemm kwart minnha mimlija f'sitwazzjoni fejn il-lezzjonijiet ħassru kollha biex l-istudenti jkollhom imorru. Tħassru lezzjonijiet. Sejħulhom biex imorru għad-dibattitu u d-dibattitu ma marrux. Inti tiġi f'kuntatt magħhom dawn l-istudenti, x'inhu għaliex? Jiena l-università nagħlem il-politika u sfortunatament tinduna li għal ħafna żgħażagħ jgħidlek thank you but no thank you għaliex il-politika mhix għalija jarawha bħala xi ħaġa illi aħjar ma tiċċappas magħha għaliex l-iskandli illi nisimgħu anke suppost min jagħti eżempju tagħna eżempji ħżiena, allura dak li jkun ma jkunx irid jistudja l-politika. Qabel naslu u nitlu fid-dettall dwar l-istudju tal-politika, f'din l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew hemm 39 kandidat li kemm 17 minnhom huma tal-ġiex partiti l-kbar, l-oħrajn indipendenti u nkella partiti Imperium Ewropa, IDPD u l-bqija. X'effett jista' jkollhom fuq ir-riżultat aħħari? L-ewwel ħaġa għall ħares m'għandniex il-partiti l-kbar, inkella nkunu bħalma qiegħda l-iskrin maqsum nofs b'nofs, mhux dejjem hekk konna ġifieri iktar kemm ikollok il-ħna iktar għandek diversifikazzjoni, inqas għandek polarizzazzjoni, wkoll għandek prioritajiet differenti għax hawn partiti żgħar li jafsu pereżempju fuq il-familja iktar minn xi ħaġa oħra, partiti żgħar li jafsu iktar fuq l-ambjent. Imma se jkollhom effett fuq ir-riżultat daw jew le? Ma naħsibx. Imma għandna bżonnhom, il-poplu għandu bżonn ikun espost għal idejat inqas polarizzati milli hawn fuq dawn żewġ screens li għandek bħalissa. Fuq livell lokali l-partiti l-kbar ukoll qishom sabu diffiċli biex isibu kandidati għax għandna l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ma nistgħux insewhom nħalluhom barra. Il-mod ta' kif tistaqsini id-domanda wkoll tixħet attenzjoni dwar x'għandek f'moħħok inti, għax l-ewwel saqsejtni fuq l-Ewropa u issaqlik fuq il-Kunsilli Lokali. Jiġifieri hekk u jien naqbel miegħek, jiġifieri jidher li l-priorità assoluta bħalissa qiegħda fuq is-sitt deputati illi jridu jippreżentawna fi Brussell imma mhux fuq is-700 kunsillier li jridu jirrappreżentawna fl-ibliet u l-irħula tagħna u l-kunsilli lokali minkejja li twildu taħt in-nazzjonalisti bidejhom marbuta u llum 30 sena wara idejhom baqgħu marbuta, imma anke saqajhom intrabtu u allura kważi ġew ibbalzmati. Minkejja dan l-istat ta' ibbalzmat tal-kunsilli lokali, Malta għandha bżonn tal-livell lokali ta' governanza. Livell veru ta' governanza. Ħana nidok lura fuq l-edukazzjoni politika. Antom bħala Departiment tal-Public Policy qed toffru dan il-baċellerat fil-politika u l-governanza qed tippruvaw timlew xi spazju forsi aktar żgħażagħ jitħajru jersqu il-politika pereżempju. Iva, għaliex fil-livell ta' undergraduate ma kienx hawn kors fil-politika u l-governanza. Sa għajdli inti jekk din is-sejħa biex nirrestawraw il-politika, ikonna governanza tajba, ikonna nies illi jidħlu għal-politika u għat-tmexxija bl-intenzjonijiet tajba u moti l-edukazzjoni jgħid li inti jekk din priorità nazzjonali anka fil-kuntest ta' dak li ewwel semmejt inti il-vot 16. Xi kopri? Kif inhu mqassam? Politika u governanza qed nitkellmu. Iva, għandna għaliex il-politika bil-Malti bħat-Taljan nużawha kemm għall-politics u kemm għall-policy. Mela l-istudenti tagħna jitalmu kemm
l-elementi tal-ideoloġija politika, tax-xelluk, tal-lemin, taċ-ċentru, imma wkoll il-livell ta' policy making, għax dik ukoll hija l-politika, mela l-politika ambjentali, il-politika soċjali, il-politika tal-edukazzjoni. Kif tagħmel il-politika? Kif tagħmel il-politika bħala arti u bħala xjenza biex ittejjeb il-kwalità tan-nies? Min huma l-kandidati prospettivi? Lil qed tistennew li japplikaw biex isegwu dan il-kors? Huma nies studenti li ħafna drabi issibhom involuti fil-għaqdiet, diġà jkunu attivisti f'ċertu gruppi tal-ambjent jew tal-drittijiet umani jew gruppi illi jiġġieldu għal xi forma ta' skop soċjali, kulturali, huma nies li jixtiequ jagħmlu id-differenza li l-status quo mhux tajjeb għalihom, illi huma żgħażagħ illi joħolmu li jistgħu jbidlu minn taħt u minn ġewwa u minn barra il-mod ta' kif huwa iggvernat u governat il-pajjiż. Bi-governanza mhux qed nifhem biss il-gvern, imma qed nifhem kull fejn hemm xi forma ta' poter. Imma ġifieri da tista' tagħmel karriera minnu? Żgur. Ħafna drabi n-nies jgħidulek isma' jien nistudja biex insir dik il-professjoni, jien nistudja għax hemm spazju f'dak is-settur ekonomiku jew f'dik l-industrija. Da x'karriera tista' tagħmel? Mela huma karrieri spettakolari għaliex jekk nitkellmu biss dwar il-governanza, inti tista' taħdem minn livell ta' kunsill lokali għall-gvern għall-livell ta' gvern nazzjonali, għall-amministrazzjoni pubblika, għall-istituzzjonijiet Ewropej, għall-entitajiet tal-ġnus Magħquda u dawk l-entitajiet illi jaħdmu fuq il-qasam globali, għaliex il-governanza hija multilivellari f'dak differenti. Mbagħad għandek min-naħa tal-politika, jekk inti tistudja l-politika u l-governanza, inti għandek akkwist ta' ħiliet fil-policy development, kif toħloq il-politika fis-sens ta' policy, fid-diversi ministeri, NGOs, entitajiet bħal trade unions u employers associations, dawk li għamlu lobbying mal-gvern u mal-parlament, Malti u Ewropew u internazzjonali, dawn kollu huma nies illi jinfluenzaw bl-interessi varji tagħhom kif issir il-politika. U allura b'degree in BA fil-Politics and Governance għandek firxa sħiħa ta' opportunitajiet ta' xogħol. Kemm barra u kemm f'Malta. L-aħħar mistoqsija, kif tara dawn l-erba' ġimgħat li fadal ta' din il-kampanja elettorali, kif tara li se tiżviluppa? Mhux tirranka, ovvjament, ġifieri issa ddaħħalna l-ger tal-first, issa nibdew naħseb jiena il-kapijiet jibdew iżuru raħal għaliex il-ġlieda elettorali mhijiex biss fuq livell ta' distret wieħed bħalma hija għall-Parlament Ewropew, imma hija wkoll tellieqa fuq raħal belt u m'għandix dubju illi dak il-kuntatt anke fil-livell l-iktar qrib iċ-ċittadin hemmhekk jistgħu jiżvolġu ċertu temi illi jmissu iktar lill-lokalità iktar minn oħra. Sforz biex joħorġu n-nies jivvutaw pratikament. Naturalment, ħallejtni bla kliem għaliex naħseb illi dik hija l-iktar motivazzjoni għal kapijiet u tal-partiti. Professur Mario Tomis Vassallo, grazzi ħafna tal-kompjani il-programm Ras Imbras. Ras Imbras kull jum it-tnejn il-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija ukoll issibuna fuq YouTube. Grazzi tal-li segwejtuna, Ras Imbras.